Iddeskrivija bħala lista tal-mistħija u ċertifikat ta' medjokrità hija lista ta' madwar 5 wiegħda illi baqgħu fuq l-ixkaffa. Joseph Muscat qal il-Prim Ministru ftit nies ta' madwaru iriduna nafdawhom li naqsu d-deficit b'aktar ta' ximħalsa mit-taxpayers meta lanqas jirnexxielhom iwettqu wedit minn budget għal ieħor. Ħafna minn dawn il-wedit jolqtu direttament il-familji. Wieħed li ser jonfoq €1,500,000 fi Blood Transfusion Center ġdid ma sar xejn. Wieħed shared supportive housing għall-anzjani fl-imtarfa ma sar xejn. Wieħed li ser jagħti refund ta' 15% fuq spejjeż ta' riċerka sa Settembru ma ħarġux ċenteżmu. Wieħed titjib infrastrutturali fil-Pitkalija ma sar xejn wara 25 sena għadhom jippjanaw. Wieħed l-ewwel fażi tal-irranġar tal-breakwater ta' Marsa Xlokk ma sar xejn għadhom qed jistudjaw. Wieħed Micro Enterprise Park fil-Mellieħa ma sar xejn qegħdin jerġgħu jeżaminawh. Wieħed li ser jonfoq €16 miljun fl-Industrial Estates ta' Kordin, Ħalfar, Bulebel, il-Mosta u x-Xewkija nefaq xi ħaġa żgħira qed jerġa' wieħed l-istess. Wieħed il-Micro Credit Scheme għall-intrapriżi żgħar ma wasalx u reġa' wiegħda. Wieħed korsijiet ta' taħriġ għall produzzjoni tal-films ma sar xejn għadhom qed jistudjaw. Wieħed aġenzija taż-żgħażagħ li kellha tkun il-boxla f'dan il-qasam ma saritx. Bqajna bla boxla. Wieħed ġnien f'Pembroke ma sar xejn u reġa' wedu. Wieħed li ser jespandi l-Park and Ride ta' Bla tal-Bajda jagħmel oħrajn fil-Marsa u Pembroke ma sar xejn. Wieħed it-triq minn ħażab barra Smart City ma saritx. Wieħed it-triq tal-Marfa ma saritx u reġa' weda. Wieħed it-triq tal-Marsa ilu jweda mill-2006 ma saritx u reġa' weda. Wieħed triq il-Kunsill tal-Ewropa bejn il-Marsa u Ħalluqa ma saritx u reġa' weda. Ma żammx il-weda li jagħmel 468 triq residenzjali. Wieħed proġett kontra l-arar għal din is-sena ma sarx u reġa' wedu. Wieħed kumpless sportiv fil-Qawra ma sarx. Joseph Muscat irrefera l-weda li kien għamel il-Prim Ministru fl-2005 li se jlesti l-kumpless sportiv ta' Ħalkirkop sal-2007. Imbagħad fl-2008, imbagħad fl-2009 għadu ma nfetaħx, reġa' wieħed li ser jiftħu din is-sena. Wieħed il-kampus il-ġdid tal-Emcast li ilu iwedu minn qabel l-elezzjoni. Wieħed li għati refund ta' 15.2% tal-ispejjeż għal bini ġdid l-iskel tal-Knisja u skel privati ma kwalifikat lanqas skola waħda għal din l-iskema u reġa' weda. Wieħed Child Care Centers ġodda f'Santa Venera, l-Imsida, iż-Żejtun u l-Furjana ma sar xejn u din is-sena qed jerġa' wieħed li jinfetħu. Wieħed li jibni 200 appartament tal-housing għal-kiri, lesta 4 biss. Wieħed proġett ġdid taċ-ċimiterju tal-Addolorata ma sar xejn, issa l-proposta ma tissemma mkien. Wieħed li ser jonfoq €2 miljun biex jirranġa l-isptar Karin Grek nefaq nofs dak li wieħed għal Joseph Muscat. Wieħed pixkerija ġdida fil-Marsa li se tkun forsi l-uniku pixkerija fid-dinja mingħajr aċċess għall-baħar ma sar xejn. Wieħed li jwaqqaf l-awtorità tal-konsumaturi għadu ma wasalx u qed jerġa' jweda. Wieħed li ser jikkoordina ir-regolaturi. Il-weda sparixxiet, reġgħet feġġet dis-sena bħala l-kulleġġ tar-regolaturi. Il-kap tal-oppożizzjoni rrefera għal weda ta' skema biex jgħin fir-restawr ta' bini storiku u djar fil-villaġġi. Kien diġà weda is-sena ta' qabel ma sar xejn u issa sparixxiet. Wieħed fonda xiri ta' xogħlijiet ta' arti kontemporanja għadu ma xtara xejn. Wieħed sa din is-sena nkunu qed nittrattaw id-dranaġġ kollu qabel ma jintefa' l-baħar ma wasalx għax għadna bl-impjatt ta' barkat ma jaħdimx. Wieħed Micro Enterprise Park fix-Xewkija ma sar xejn u reġa' wedu. Dawn kienu ftit biss mill-lista ta' wedi miksura. Imbagħad hemm lista ta' proġetti kapitali illi lanqas biss jidhru fil-budget. L-akbar proġett tal-Gvern huwa il-proġett ta' Bib il-Belt illi lanqas biss issir referenza lih fil-budget bħalma ma semmewx l-Sports Village u l-Corporate Village.